Spazju Kreattiv nieda l-programma tal-istaġun 2020 sal-2021 bit-tema Il-qalba tal-kreattività. Dan fih aktar minn 400 attività, 320 artist u 17 il-forma ta' arti kreattiva. L-istaġun annwali ta' Ziguzajk se jirritorna wkoll varjetà sħiħa ta' spettakli ġodda minn trabi sa tfal ta' 10 snin. Apparti mill-ammont sinifikattiv ta' inizjattivi l-Spazju Kreattiv qed ivara, bħalissa hemm ukoll l-esibizzjoni bl-isem Project 20 li tikkommemora l-20 sena anniversarju tal-Fondazzjoni Kreattività. Din l-installazzjoni interattiva mill-artist Pier Portelli tħallat ir-riflessjonijiet u l-implementazzjonijiet artistiċi flimkien ma' riċerka tal-arkivji fil-bini u l-organizzazzjoni permezz tal-ewwel esperjenza virtwali unika ta' tip tagħha fis-settur lokali. Il-Ministru José Herrera innota l-Fondazzjoni Kreattività qed iċċelebra dan l-anniversarju mit-twaqqif tagħha u qed tagħmel dan f'ċirkostanzi xi ftit jew wisq partikolari. Il-Ministru temm jinnota kif minkejja l-isfidi l-pandemija imponiet fuq dan il-qasam Spazju Kreattiv xorta ħadem biex iniedi programm estensiv. Iċ-ċermen ta' Fondazzjoni Kreattività Rupert Cefaj qal li fix-xhur li ġejjin Fondazzjoni Kreattività se tippreżenta proposti u proġetti ta' infrastruttura strateġika sabiex tiżgura li dak li ġie milħuq fil-passat jinżamm u jiġi żviluppat aktar għal ġenerazzjonijiet futuri. Id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv Daniel Azzopardi spjega kif il-programm ser idaħħal lill-Spazju Kreattiv fera ġdida, waħda li tiffoka fuq li tippożizzjona l-Spazju Kreattiv fil-qalba tal-kreattività.